Stejjer tal-Prinċipessi, kitba ta' Natalie Portelli, l-illustrazzjonijiet ta' Gianluca Oliveri u din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn White Owl Publishers Limited Malta. Cinderella. Darba kien hemm armla li kellha żewġ tfajliet. Dawn kienu koroħ u kattivi. L-armla iżżewġet raġel sinjur li kellu tfajla wkoll. Din it-tfajla kienet sabiħa u ġentili, omma tar-rispett u t-tfajliet tagħha kienu jogħbuduha, bdew jittrattawha ħażin. Meta miet il-missier bdew anki jġġalluha tagħmel ix-xogħol liebes tad-dar u tilbes ħwejjeġ imqattajn. Peress li kienet qatta ħafna ħin ħdejn il-fuklar, wiċċha u l-ħwejjeġ kienu jkunu dejjem maħmuġin bin-nugrufun, għalhekk bdew isejħulha Cinderella. Għodwa waħda mar għandhom għaddej mill-palazz. Kien se jsir ballu kbir għat-tfajliet kollha tar-raħal. Il-prinċep staq jiżżewweġ, għalhekk ried jiltaqa' ma' tfajliet biex jagħżel waħda minnhom bħala martu. Iż-żewġ aħwab bdew jippreparaw. Fil-lejla tal-ballu Cinderella bdiet tibki għax saqet tmur hi wkoll. F'daqqa waħda dehret Fatatina b'libsa safra u qaltilha: "Ix-xewqa tiegħek sess ir-realtà." Hi ġabet qara ħamra u ftit ġrieden, imbagħad għalqet għajnejha: "Maġija!" Il-qara ħamra nbidlet f'karozzella u l-ġrieden saru żwiemel bojgħod. Issa jonqos l-aktar ħaġa importanti. Il-libta ta' Cinderella inbidlet f'libsa sabiħa ċelesti bid-drab tal-ħarir u b'ħafna perli bojgħod. Imbagħad il-Fatatina tagħta par żarbun tal-kristall. Issa tista' tmur għall-ballu imma ftakar li kif fl-arloġġ idoqq nofs il-lejl, il-maġija tiegħi tispiċċa, qalet il-Fatatina. Cinderella irringrazzjat lill-Fatatina u marret il-ballu bil-karozzella. Kif daħlet fis-sala waqa' skit perfett. Il-prinċep baqa' skantat bil-ġimil tagħha. Cinderella kienet l-isbaħ tfajla fil-ballu huma żifnu għal ħin twil. Kif l-arloġġ daq nofs il-lejl, Cinderella ħarbet u tilfet żarbuna fit-taraġġ tal-palazz. Il-prinċep ġabar iż-żarbuna tal-kristall, għojdna biex it-tfajliet kollha jippruvawha. Ittama li jsib it-tfajla tal-ħolm bis-saħħa taż-żarbuna. Meta Cinderella pruvat iż-żarbuna ġietha perfetta. Il-prinċep kien ferħan se jtir li sab lil Cinderella. Kien ħaseb li tilifha għal dejjem. Iddeċieda li jiżżewwiġha malajr. Il-prinċep u Cinderella għexu ferħanin flimkien. Il-Fatatina tajba baqgħet tieħu ħsiebhom dejjem.